EV24 dan huwa l-isem tal-ewwel karozza ta' tliela li inħadmet f'Malta li taħdem bl-elettriku. Il-moħħ wara dan il-proġett huwa grupp ta' 30 student mill-Università ta' Malta. Il-vettura issa se tkun qiegħda tikkompeti kontra vetturi maħluqa minn universitajiet oħra minn madwar id-dinja. Il-karozza petrol li kellna għalaqna f'kapitlu pjuttost tajjeb, ksibna r-riżultat vera tajjeb li ġejna t-tielet overall, l-ewwel fl-endurance. Ara għedna huwa pjuttost żmien tajjeb li nwaqfu l-petrol u mura l-eletrik. Xi ħaġa ġdida, challenging, ħafna challenging. Imma xejn nitalmu aħna wkoll. Qed jgħinek illi bħala student qed tapplika dak li tallimt. U mhux tal-engineering biss, għandna dipartimenti tal-cost, tal-business, tal-marketing li daw ultimately it's run like a business. Il-proċess ta' diżinn beda f'Lulju tal-2022 u l-karozza ħadet madwar sentejn sabiex inħadmet. Tiżen 235 kilo u kapaċi tella 100 km fis-sija f'4 sekondi. Il-prorettur ta' riċerka u trasferiment tal-arfin fl-Università ta' Malta, Simon Fabri, għalli minkejja li din l-inizjattiva hija prinċiparjament mexxija mill-istudenti. Letturi mill-Università jkunu hemm sabiex jaraw li il-proġett miexi b'ritmu tajjeb u jiddiskutu mal-istudenti f'każ ta' bżonn. U training u l-ħiliet li jirċievu fil-klassi japplikawhom fil-prattika dal-proġett. U bekk ikunu jistgħu jiżvolġu mhux biss il-teknika u l-inġinerija f'proġett ta' dan it-tip naturalment, però anki ħiliet trasversali bħal pereżempju kif jaħdmu ġo tim, kif jinteraġixxu ma' nies studenti oħrajn minn oqsma differenti mhux biss fl-inġinerija, fil-fatt hemm anke studenti min-naħa tal-fema u min-naħa tax-xjenza biex jaħdmu flimkien simili kif fl-aħħar mill-aħħar meta jmorru fid-dinja tax-xogħol ikun hemm l-ambjent li ssib tipikament fid-dinja ta' dat-tip. Il-kompetizzjoni ta' tliela ser issir f'Lulju f'Silverstone, ir-Renju Unit. Sa dan it-tant il-karozza qiegħda eżebita għall pubbliku fiċ-Ċentru Interattiv tax-Xjenza l-Esplora.